Fid-dawn ta' ruling mod il-ħamis filgħodu fil-Parlament mill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti, il-Partit Nazzjonalista ddikjara li femmeżat kif fehmu l-parti l-kbira tal-mezzi tal-medja f'pajjiżna. Dak li qal il-Ministru Byron Camilleri dwar ir-rejd li sar fuq residenza fi Swieqi u li fih ġew arrestati persuni li ma kinux dawk infittxija mill-Pulizija. Fit-tweġiba tiegħu fil-Parlament fil-bidu ta' din il-ġimgħa l-mistoqsija tax-Shadow Minister Darin Karabot, il-Ministru għall-Intern ara minn stqarrija tal-Korp tal-Pulizija li jaqa' taħt ir-responsabilità tiegħu bħala Ministru u Byron Camilleri għamel din l-istqarrija daqs li kieku kienet tiegħu. Lema stqarrija ppreżenta kopja tagħha fil-Parlament. Li fl-operazzjonijiet indikata kienu segwiti mandati maħruġa mill-Maġistrat tal-Assa. B'dan il-kliem il-Partit Nazzjonalista femmeżat li l-Ministru bħalma nsertaw f'moħħ l-artikli tal-ġurnali li ġew ippubblikati online. Fil-waqt li l-Ministru Byron Camilleri talab ruling fil-Parlament dwar dan għadu ma sabx li ħin wieġeb il-mistoqsijiet li sarulu fl-istess mistoqsija parlamentari. Domandi li sa issa għadhom mhux imwieġba. L-istess domandi għamilhom il-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija tiegħu tal-erba'. Fin wara l-kummenti li għadda l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà talab lil Byron Camilleri jiċċara s-sitwazzjoni b'mod immedjat bli klarifika jekk il-persuni li kellhom jiġu arrestati jgħixux fl-indirizz fejn sar ir-rejd ta' Swieqi. Imma fil-moment tal-arrest inserta li ma kinux preżenti fil-post bil-konsegwenza li ġew arrestati l-persuni żbaljati, persuni li mhumiex suspettati f'dan il-każ jew inkella jikkonfermax li din hija l-konsegwenza tat-taħwit fis-sistema tal-indirizzi tal-Gvern minħabba li dawn l-4 persuni mfittxija huma verament irreġistrati f'dak l-indirizz imma ma jgħixux hemmhekk.